Fir-reklamar għall-kunċert ta' Ġensna għalulna li History Rocks u hekk kien. Is-sibt filgħaxija kważi 6,000 persuna attendew għar-Rock Opera Ġensna u taħt it-tindaf ta' għali assistew għal wieħed mill-akbar kunċerti ta' dawn l-aħħar snin. L-akbar ġrajiet li għadda minnhom pajjiżna twasslu b'mod innovattiv u permezz tal-aqwa mużiċisti li għandna bħalissa. Ġensna tellet l-ewwel darba 32 sena ilu, iżda baqgħet popolari u l-udjenza wrid kif għadha apprezzata wkoll mill-ġenerazzjonijiet tal-lum. Totalment differenti, għandha dera vera moderna. Esperjenza sabiħa li hija peress li għadni ta' żgħira u ġbitni ħafna s'issa. Let edizzjoni mill-isbaħ u naħseb illi anke bdejt nisma' l-kummenti tan-nies li qegħdin ħdejna, kulħadd baqa' affaxxinat bil-kwalità li hemm. L-iskop tagħha saret biex ikun hemm iktar għaqda nazzjonali fuq xi ħaġa li nħolqot minn Maltin. Mitfuqa fuq rock iktar moderna, imma il-melodiji huma l-istess huwa show li wieħed m'għandux jitlef. Tant l-oriġinali kienet tajba li Ġensna tibqa' dik li u l-ġenerazzjonijiet ta' qabel tal-lum u anke dawk li ġew jibqgħu jammiraw il-kobor ta' Ġensna. Ġensna ntlaqad mod tajjeb ħafna wkoll minn persuni barranin, fosthom Katrina li ġiet apposta l-kunċert wara l-segwit dak tal-2008. Old competition as well from Ġensna 2008, so I watched the old one as well and I like the new one. Intant din is-sena 10% tal-qlieħ minn Ġensna se jmorru għal ħaddiem li weġġa xi jmielu waqt il-preparamenti ta' Ġensna.